Tmintax-Il Triq residenzjali fil-Mosta jinbnew mill-ġdid permezz ta' proġett tal-Aġenzija tal-Gvern Infrastruttura Malta. Matul it-18 xahar li ġejjin se jkun qed isir xogħol fuq toroq li tħallew fi stat ħażin ħafna u oħrajn li se jinbnew mill-qiegħ. Fost l-oħrajn 9 toroq residenzjali fil-qasam tad-djar fiż-żona magħrufa bħala tad-Dib bix-xogħol fi Triq San Silvestru u Triq il-Familja Cumbo diġà beda. Numru ta' toroq oħrajn iridu jinqalgħu biex jissaħħulhom il-pedamenti u minn taħt l-art siġu moddija 2 kilometri f'servizzi tal-ilma u tat-telekomunikazzjoni kif ukoll jinbnew 1.5 kilometru ta' bankini ġodda. It-tħaffir ta' trenek fi triq biex jinbidlu jew isiru servizzi ġodda jibda malli jkun hemm ix-xogħol kollu ppjanat. Ġie spjegat li wara li jitlestew is-servizzi isir il-bini mill-ġdid jew tiswiet tal-bankini. Fejn jinstab li l-pedamenti tat-toroq huma dgħajfin wisq jinqalgħu jsiru mill-ġdid. Bekk meta fl-aħħar isir il-wiċċ b'asfalt ġdid dan iservi aktar fit-tul. It-triq imbagħad titlesta bis-sistemi ta' saħħa u sigurtà skont il-ħtieġa, sinjali u marki ta' triq u faċilitajiet oħrajn. Il-Ministru BORG qal li wara l-Gvern sema' l-ilmenti ta' residenti Mostin fehem li l-Kunsill Lokali mhux f'pożizzjoni li intervjeni f'dawn it-toroq u għaldaqstant fassal pjan ta' ħidma mill-Aġenzija tal-Gvern Infrastruttura Malta. Kemm importanti nkomplu intervjenu fil-komunitajiet, toroq residenzjali fejn jgħixu l-familji Maltin u Għawċin fejn għandek in-negozji żgħar dawk il-ħwienet u allura l-komunità sħiħa. Hawnhekk fil-Mosta se intervjenu lil mit-toroq il qed nagħmlu madwar il-pajjiż kollu manna proġett ta' Tmintax-Il Triq fiż-żona tad-Dib hawnhekk illi kienet żona minsija għal numru ta' snin. Temm jgħid li dawn ix-xogħlijiet imorru id fit mal-proġett ta' 700 miljun euro. L-Infrastruttura Malta twettaq fi proġetti kbar li qed jibdlu il-wiċċ ta' dan il-pajjiż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.